Membru tal-kleru ġi riferut lill-Pulizija wara rapport li sar is-sena l-oħra lis Safeguarding Commission tal-Knisja f'Malta. Dan il-każ jitratta abbuż sesswali minn patri jew soru fuq adult meqjus vulnerabbli. Fl-istess perjodu kien hemm każ ieħor ta' abbuż sesswali li sar iktar minn 10 snin ilu li iżda l-vittma ma rriditx tagħmel rapport tal-Pulizija minkejja l-għajnuna li ngħatat mis-Safeguarding Commission. Dawn ix-xejriet joħorġu mir-rapport annwali tas Safeguarding Commission għas-sena 2024 li matula rċeviet 33 riferta minn persuni li ġarbu jew rrapportaw allegat każ ta' abbużi. Fl-istess perjodu kien hemm 9 każi sostanzjati ta' abbuż fuq adulti meqjusa vulnerabbli. Terz minnhom jinvolvu qassisin, 5 patrijiet jew sorijiet u każ minnhom persuna lajka. Il-rapport juri fost oħrajn li s-sena l-oħra Safeguarding Commission ikkonkludiet 20 każ ta' abbuż li jinvolvu il-minuri. Minnhom irreferit persuna lajka lill-awtoritajiet fuq każ wieħed ta' prattiċi professjonali dgħajfa. Minkejja li dan il-każ kien sostanzjat, il-Pulizija ħasset li f'dan il-każ ma kinux meħtieġa aktar investigazzjonijiet. Mir-rapport joħroġ ukoll li s-sena l-oħra kien hemm każ ta' abbuż spiritwali fuq adult meqjus vulnerabbli kif spjega l-kap ta' Safeguarding Commission Mark Pellicano. Persuna tuża l-ispiritwalità biex tieħu vantaġġ mill-vulnerabilità ta' ħaddieħor. Ġifieri hija sitwazzjoni li għalkemm hija rarissima tista' issir ukoll fil-fatt rajna li kien hemm każ issustanzjat li persuna flok tuża l-ispiritwalità għall-aħjar ġid tal-persuna vulnerabbli u tuża għal skopijiet illi mhumiex l-iskopijiet illi għandha tintuża l-ispiritwalità. Spjega li l-an ta' Safeguarding Commission u li jiġi żgurat li kull każ ikun trattat skont il-proċedura stabilita mod ġust u trasparenti.